Dan il-programm u parzjalment iffinanzjat mill-Fond tas-Soċjetà Ċivili. Il-kelma ombudsman tinstema' stramba għal ħafna nies. Forsi għaliex hija kelma ta' oriġini Żvediża li għandha t-tifsira ta' rappreżentant f'lingwi Nordiċi. Matul l-istorja, il-kunċett tal-ombudsman ilu jeżisti bħala xi ħadd li jkun appuntat sabiex jaġixxi fl-interess taċ-ċittadin f'konfront mal-awtoritajiet statali. U maħsub li anke r-Rumani kellhom nies appuntati sabiex jaqdu funzjoni simili. F'Malta, l-att li waqqaf l-Ombudsman tressa u ġie approvat mill-President fl-1995. Ir-rwol ewlieni tiegħu u li jippromwovi kultura ta' governanza u servizzi ta' kwalità bbażata fuq il-prinċipji ta' best practice, kwalità ta' servizz, kondotta, imparzjalità u kontabilità. B'hekk l-Ombudsman jilqa u jinvestiga il-menti dwar azzjonijiet li jkunu ttieħdu minn awtoritajiet pubbliċi. Dipartimenti tal-Gvern, korporazzjonijiet aġenziji u entitajiet oħrajn ikkontrollati mill-Gvern. L-ilmenti jistgħu jitresqu minn membri tal-pubbliku li allegaw li kienu vittmi ta' xi forma ta' inġustizzja minn dawn l-entitajiet. U biex nagħtu bidu għall-programm tal-lum nixtieq nintroduċikom mal-Ombudsman f'Malta, l-Primi Mħallef Emeritus Joseph Said Pulicino, Ombudsman Parlamentari, nsellimlek. Kif inti? Mhux ħalli grassi. Dak l-ewwa. Għandna magħna wkoll l-Istew Joseph Farrugia. Sellimlek. Mill-mejja nsellimlek ukoll. Ovvjament l-ewwel mistoqsija sa tkun indirizzata lill-Ombudsman għaliex naħseb illi tajjeb illum f'dan il-programm niffamiljarizzaw iktar irwieħna miegħek u mar-rwol tiegħek għaliex inħass fil-fatt il-bżonn tal-Ombudsman f'Malta. Inħass il-bżonn ovvjament għaliex il-pajjiż żviluppa demokratikament. Il-kunċett tal-politika ma baqax konċentrat fuq l-eżekuttiv biss, u nħass il-bżonn li l-eżekuttiv jiġi kontrollat fis-sens li jiġi verifikat ix-xogħol tiegħu minn awtorità indipendenti. Awtorità li hija uffiċċju tal-Parlament. Mhux uffiċċju tal-ebda dipartiment, jiġifieri mhux ministeru. L-aħna partit politiku, l-aħna pressure group, aħna awtorità parlamentari li rrispondu lill-Parlament. Investigaw l-ilmenti ta' ċittadini. Ċittadini ġi għandna u aħna bi. Neutrali. Assolutament. Assolutament, proset. Ir-rwol tal-Ombudsman, Sur Farrugia, fil-qasam tax-xogħol, x'inhu? Fil-qasam tax-xogħol li kif smajna għandek uffiċċju li huwa kompletament neutrali u maqtugħ. Issa sar-ġurnata tal-lum fil-qasam tax-xogħol l-Ombudsman jista' jkun involut fi kwistjonijiet bejn ħaddiema f'entitajiet statali u governattivi u l-Gvern bħala employer. Ma ninsewx li l-Gvern f'Malta huwa employer kbir. Għandek kważi terz ta' min jaħdem f'Malta jaħdem fis-settur pubbliku jew inkella fil-qasam parastatali. Vuol dir qed ngħidu li minn 160,000 ruħ jaħdmu f'Malta fuq bażi full-time. Għandek madwar 50,000 li jaħdmu jew fis-settur pubbliku jew f'entitajiet statali. Allura tajjeb illi waħda mill-funzjonijiet tal-Ombudsman tkun appuntu illi fejn ikun hemm kwistjonijiet ta' ħaddiema illi jħossu illi ma ġewx għal xi raġuni jew oħra stmati kif suppost, allura jistgħu jirrikorru għand l-Ombudsman biex jintervjeni u jara il-mertu tal-kas. Naturalment, daw ħafna drabi kunu allegazzjonijiet, ma jfissirx li fil-mija fil-mija tal-kazi ikollhom raġun, però tajjeb li għaw din iċ-ċenil fejn dawn ikunu jistgħu jirresqu il-menti simili. Jiena naħseb li fi-stat fejn għandek demokrazija stabbilita, ir-rowl tal-Ombudsman huwa essenzjali. Għaliex verament qiegħed ikun speċi ta' interċessur bejn l-istat
u iċ-ċittadin. Daqshekk. Allora naħseb li għandu rowl veru veru importanti. Tajjeb, inti semmejt ovvjament l-ammont ta' impjegati li hawn fil-gvern, jaħdmu mal-gvern. Meta din nitkellmu fuq is-settur pubbliku, skużani, is-settur privat. Jaqa' ukoll jaqgħu dawk l-impjegati li jaħdmu fis-settur privat. Sallum le u hemm raġuni wkoll. Għaliex fis-settur privat għandek strutturi oħrajn. Per eżempju, jekk għandek ħaddiem illi ħajamel illi ħajallega illi kellu tkeċċija inġusta, hemm it-tribunal. Allura anki jekk għandek każijiet ta' diskriminazzjoni, għandek it-tribunal ukoll, għandek il-Dipartiment tax-xogħol illi jista' jinvestiga kif qed jiġu stmati n-nies jew jekk għandhom xi drittijiet tagħhom u kundizzjonijiet tax-xogħol fil-settur privat. Allura hemmhekk għandek speċi ta' struttura oħra. Għandek anki l-ġijiet tax-xogħol illi jiggovernaw il-mod kif jimxi post tax-xogħol fis-settur privat ukoll. Mbagħad il-qasam pubbliku għandu strutturi oħrajn. Stemna, mela aħna ħankunu qegħdin nindirizzaw minn naħa ta' impjegati dawk li jaħdmu fis-settur pubbliku mal-gvern. Però ovvjament l-ombudsman apparti n-nies fil-qasam tax-xogħol għandu wkoll każijiet oħrajn li jkun qed jisma' ta' ċittadini normali, però ejna tu forsi tagħtini ftit idea inti ombudsman dwar dawn. Żewġ distinzjonijiet żgħar. Tajjeb. Il-xogħol tal-ombudsman fi konfront tas-servizz pubbliku bħala impjegati huwa parti mix-xogħol tiegħu. Il-naħa l-oħra tal-medalja huwa s-servizz li jagħti l-pubbliku, servizz pubbliku liċ-ċittadin. Allura aħna nitlu biex niddefendu liċ-ċittadin fejn jiżbalja s-servizz pubbliku, jew l-eżekuttiv mod ġenerali. Il-parti l-oħra eżempju sofar wiġġa li interessanti ħafna jekk hemm xi ħsieb jew jekk ix illum il-pożizzjoni li wieħed jestendi l-jurisdizzjoni tal-ombudsman għal xi settur privat. Dak imparti naqbel miegħu perfettament li fejn hemm strutturi lesti li jregolaw ix-xogħol fis-settur privat, l-ombudsman ma jidħolx. Is-suġġeriment li qed isib bħalissa fil-fatt għamilna proposti lill-Ministeru tad-Deputat Prim Ministru aħna fuq daħt kif għandu jiġi estis ix-xogħol tal-ombudsman huwa li flotti ta' servizz mhux fix-xogħol, l-ħolta ta' servizz mill-privat fejn ikun servizz essenzjali, jista' jkun hemm il-każ illi l-ombudsman jingħata r-rwol. Anke minħabba l-fatt forsi illi għandek inti kumpaniji llum il-ġurnata li saru privatizzati forsi. Għaliex aħna naraw illi x-xogħol tal-ombudsman jinnaqar mill-privatizzazzjoni hi ħaġa tajba. Meta inti privatizza awtomatikament tajt il-barra mhux biss ix-xogħol tal-ombudsman dak li jkun ħedu pjaċir. Ma taqta' barra l-potenzjoni tal-ċittadin. Li għandu permess tal-ombudsman. Allura l-idea hija li fejn hemm servizz essenzjali jista' jkun il-każ li ċ-ċittadin jibqa' protett b'xi mod mill-ombudsman. Pereżempju l-posta min jaħdu hekk, trasport pubbliku. Tajjeb. Jiġifieri dawn l-affarijiet huma importanti. Fil-każ tat-trasport pubbliku pereżempju għandna sitwazzjoni fejn l-ewwel kien privat kollu, mbagħad jista' jgħad pubbliku u jista' jiġi privat għadha. Jiġifieri dawn nispiċċaw l-ombudsman għandu seta' jew ġurisdizzjoni fuq il-parti, mhux jibdi l-parti mhux la. Però din oġġett li għad wieħed jara wieħed jistudja. Però hija interessantissima u naħseb illi grazzi għalikom. Funzjoni oħra importanti fix-xogħol tagħna huwa li fil-waqt li ħafna drabi fl-antik kien kkunsidraw biss bħala difensur tal-ċittadin. Illum ix-xogħol tagħna żviluppajna f'mod illi nikkunsidraw lil nfusna bħala għodda biex intejbu l-amministrazzjoni pubblika. Allora aħna mill-difetti li nsibu u mill-ġustizzi li nsibu li jgħoltu ċittadin wieħed singolu tajjeb, nitlu biex neżaminaw jekk hemm problema ta' ġustizzja sistematika u allura aħna nissuġġerixxu lill-gvern jew l-awtorità kif għandha dik tiġi indirizzata. U hemmhekk ħadin nagħmlu servizz lill-amministrazzjoni, mhux iċ-ċittadin. Proset. Il-kunċett li semma ta' servizz essenzjali importanti ħafna għax naraw illi il-mod kif l-ekonomija inbidlet matul is-snin fejn qabel ħafna servizzi essenzjali kien f'Malta kif ukoll barra kienu nazzjonalizzati, wol dir kienu mexxija mill-gvern. Matul is-snin ħafna minn dawn ġew privatizzati. Issa din proposta tar-rol tal-ombudsman hija interessanti għaliex inti għalkemm għandek servizz illi m'għadux ikkontrollat 100% fil-gvern mill-gvern. U barra minn Malta naraw li anke pereżempju qosma tal-enerġija, l-utilities, huma llum privatizzati, allura iċ-ċittadin
xi protezzjoni għandu meta jiġi vis-a-vi mal-produzzjoni u s-supply ta' dawn is-servizzi essenzjali. Din hija l-proposta hija interessanti ħafna u hija bbażata fuq dan il-kunċett li llum f'ħafna pajjiżi ir-rol tal-istat naqas. Però għalkemm naqas ir-rol tal-istat dawn is-servizzi għadhom hemm. Per eżempju, ħansemmi. Ma importax ngħid li hemm direttiva tal-Ewropa li fejn fuq l-enerġija, per eżempju, hemm l-Energy Directive, li jimpodu li jkun hemm ombudsman għall-enerġija, proprju ħabba fek. Għaliex ħafna pajjiżi għandhom servizzi essenzjali u anke fejn għandhom kompetizzjoni, xorta tibqa' bżonn ta' protezzjoni. Bażika se jkollok il-monopolju. Bażika mhux hekk l-iktar pajjiżi. Importantissima, jiena inħoss personalment bħala ċittadina. Qabel meta forsi mhux biss kienu tal-gvern, ma anke ċertu kumpaniji kienu jitmexxu b'aktar servizz personalizzat. Pereżempju, illum bil-privatizzazzjoni ikollok każijiet fejn inti ċempel u aqqas biss qed tinqeda minn persuna illi tappartjeni għal dik il-kumpanija, imma hija persuna call center. U biex tmur tarhom, ma tistax tmur tarhom, m'għadekx tista' tmur ġew uffiċċju. U tkellem il-xaħat, jġibri dawnu maffariet il-li ċittadin ħajħos u għetħos. Għal uħadda u l-affarijiet essenzjali tal-uffiċċju tagħna hija innagħtu soddisfazzjoni għaċ-ċittadin xi jkun ġara mill-każ tiegħu. Fi għandu l-każ għaċ-ċans li jiġi għandna ngħidu ħares il-fatt tiegħek huwa da. U ġara hekk u hekk. Ħaġa li ħafna drabi qabel ma kienx ikollu laqas ma' gvern, imma fil-privat żgur ma jkollux. Jiġifieri s-sodisfazzjoni waqt importanti kultant milli tiħraġu. Daku. Tirreferini għal xi każijiet li tiddiljaw magħhom li jkollkom. Każijiet huma tista' l-attivitajiet kollha għandek il-promotions, għandek l-Olimpik, għandek il-diskriminazzjoni propja, għandek sur tad-diritti fondamentali, għandek issues bħal fuq is-saħħa pereżempju ta' waiting list ta' nuqqas ta' mediċini. Nisiex jissa l-lum aħna spiċċajna bis-sistemi li nħol wara l-2010 li għandna l-Ombudsman at the top u dan għandu fakulta li appunta kummissari fi konkamens tal-Prim Ministru. Għallura l-uffiċċju tagħna li maqsum taħdejjem il-kapa tal-Ombudsman u għandek kummissarju għas-saħħa, għandek kummissarju għall-ambjent u għall-environment u għandek kummissarju tal-edukazzjoni. Illum l-oqsma ma speċjalizzati b'mod li kull wieħed minn dawn jista' jagħmel ukoll own initiative investigations, jibgħu jagħmel investigazzjoni fuq l-inizjattiva propja tiegħu. Ifisser li da għandha persuna kompetenti u kwalifikata bis-suġġett, iffokata fuq dak l-ebja essenzjali għall-pajjiż u jista' jieħu attenzjoni speċjali fuq dak is-settur. Xi nitlu lura sa nifqgħu għall-pawsa qasira biex nisimgħu ftit kummenti li konna waqt dan il-programm, xi nitlu lura nixtieq anke nkompli nisma' minn għandek dwar imbagħad ir-rakkomandazzjonijiet intom meta tagħmluhom il-gvern u kif jiġu milquha tajjeb. Nifqgħu għall-pawsa qasira u niġu lura daqs. Sur Sakko, kif taraħ jiżviluppa r-rwol tal-Ombudsman fis-soċjetà tal-lum? L-Ombudsman huwa biex ngħidlek post li anke bħala uffiċjali pubbliċi li bħala Union nirrepreżentaw huwa metodu ta' kif jistgħu jsibu redress għal ċerta complaints li jkunu ndirizzaw ma' l-amministrazzjoni pubblika u għal xi raġuni ma jkunux ingħataw raġun jew inkella anke baqgħu mingħajr risposta. Minkejja ovvjament dan, però wieħed irid jinnota li għalkemm ikun hemm każijiet imresqgħu quddiem l-Ombudsman u jien li nara anke mill-membri tagħna il-konkorrenza dejjem qed tiġi infittxija aktar u awareness dejjem qiegħda tiżdied. Però mill-banda l-oħra ikun hemm każijiet li peress li l-Ombudsman mhux id-deċiżjoni tal-Ombudsman ma torbotx il-partijiet, allura ġieli jkollok każijiet kemm hemm ħabba xi raġuni oħra jew inkella anke għax ma tkunx trid tiġi solvuta tibqa' pendenti. U allura dak meta persuna jibda jevalwa biex iressaq każ, hemm dik biex ngħidlek l-Bliglis ngħidu drobek li wieħed jikkunsidra ħafna jekk jagħmilx il-każ quddiem l-Ombudsman jew le. Ovvjament bħala paririn dejjem ngħid li jekk ikun hemm każ dejjem aħjar wieħed jipprova, però dik anke meta nkun qed nitkellem ma' ħaddiema dejjem jagħtuha weight qawwi jekk jimxux bil-każ jew le. Professur Akwelina, kif taraħ jiżviluppa r-rwol tal-Ombudsman fis-soċjetà tal-lum? L-uffiċċju tal-Ombudsman twaqqaf kważi 20 sena ilu u minn dak iż-żmien l-Ombudsman irċieva ħafna l-menti minħata tal-pubbliku
fej jitlu inġustizzi u mal-amministrazzjoni. Nistgħu ngħidu illi ħafna mill-ilmenti illi l-Ombudsman irċieva ġew indirizzati favorevolment vis-à-vis il-complainant, iżda minkejja dan kollu xorta hemm titjib xi jsir fejn tidħol il-liġi tal-Ombudsman. Fil-fatt, ftit ta' jiem ilu tħareġ rapport imħejjem mill-Ombudsman stess fuq talba tal-Gvern biex ikun jista' jagħmel analiżi tal-uffiċċju tiegħu stess kif jista' jitjieb. U f'dan ir-rapport hemm numru ta' rakkomandazzjonijiet kif iċ-ċittadin ikun jista' jieħu servizz aħjar mingħand l-Ombudsman. Fost affarijiet oħra qiegħed jiġi ssuġġerit illi jkun hemm iktar ċentralizzazzjoni tal-istituzzjonijiet tal-Ombudsman għax inti mhux biss għandek l-Ombudsman innifsu imma għandek numru ta' entitajiet oħrajn illi jagħmlu xogħol ta' Ombudsman ukoll għalhekk tajjeb ikun hemm koordinazzjoni bejniethom u anke ċentralizzazzjoni bejniethom. Qiegħed jiġi ssuġġerit illi fejn ikun hemm nuqqas ta' qbil mal-opinjoni tal-Ombudsman ikun anke jista' wieħed imur quddiem it-Tribunal ta' Reviżjoni Amministrattiva, speċjalment fejn tidħol interpretazzjoni tal-liġi. U hemm numru ta' rakkomandazzjonijiet oħrajn ġo dak id-dokument illi huma ntisi speċifikament biex itejbu u jaġġornaw l-Uffiċċju tal-Ombudsman għaż-żminijiet tal-lum. Tajjeb li dejjem nieħdu interventi differenti f'dan il-programm għaliex naħseb kull persuna li tikkontribwixxi naraw perspettivi u opinjonijiet differenti. Illum jgħaj għandi l-Ombudsman kif ukoll is-Sur Farrugia u qegħdin niddiskutu r-rwol tal-Ombudsman f'Malta u fil-fatt kif kun qegħdin nitkellmu qabel intom tagħmlu ħafna rakkomandazzjonijiet tintendi lill-Gvern li mbagħad dana jimxi fuq ir-rakkomandazzjonijiet tagħkom dejjem. Ħallu aħna ma niġġieru xejn, aħna nirrakkomandaw biss. Funzjoni tagħna hija nirrakkomandaw. Issa kulħadd jgħidilna ma għax m'għandek xi dritt inti li teżiġi li dak li tajt inti jimxi. Għax inkella nsibu qorti. U aħna m'għandix għalfejn nsibu qorti, aħna l-valbu kbir tagħna huwa li nagħmlu kollox mhux bħal qorti. Kemm jista' jkun iktar malaj, kemm jista' jkun illi nisibgħu u naqtgħu li niġġieru u marru għall-ġustizzja iktar milli għal-liġi. Jiġifieri aħna naraw jekk hemm ġustizzja, jekk hemm ekwità u napplikaw il-liġi ovvjament. Jiġifieri intom imma tapplikawha mill-ewwel fis-sens ta' ġustizzja le. Aħna nagħmel rapport, jien nagħmel rapport. Il-Komissjoni żgħol jagħmel rapport. Il-rapport jekk jiġi mill-qua l-complaint, issib rakkomandazzjoni, issib lill-Ministeru, jekk il-Ministeru jew il-Dipartiment jew l-Awtorità ma taċċettax dik, aħna nkomplu segwu biex jassiguraw li tiġi aċċettata. Meta taw qalbna nista' nemmen fewħ il-Prim Ministru biex jarah dak. Jekk il-Prim Ministru jibqa' jgħid imma naħseb illi l-amministrazzjoni hemm nittajjeb ma nabbix miegħek. Għanna sal-lum id-dritt li morru il-Parlament, nimbagħad ir-rapport tagħna lill-Parlament. Sal-lum kull darba li bagħatna rapport il-Parlament qatt ma ġara xejn. U allura issa qed insistu aħna u biex aħna biss dan problema li jeżisti anke pajjiżi oħrajn. Biex aħna qegħdin f'kuntatt ma' organizzazzjonijiet Ombudsman tal-Ewropa u tal-Mediterranea ħafna kuntatti. Waħdu stess problema. Fi aħna nagħmlu rakkomandazzjoni għaliex l-awtorità ma teġixxix dejjem. Biex ngħidu sewwa l-esperjenza tagħna hija li 90% minn dak li nirrakkomandaw iġi aċċettat. Jiġifieri bħala regola iġi aċċettat. Imma jkun hemm dak il-każijiet partikolari, aħna minnhom ikollhom implikazzjoni finanzjarji qawwin jew kellha jkun kuxa ta' policy kbira, li l-Gvern jgħid le din għalih. Allura issa qegħdin insostnu li għandu jkun hemm mekkaniżmu li kull darba li nibagħtu aħna rapport tagħna lill-Parlament jkun ta' ċertu importanza. Dan għandu jiġi riferut il-Kumitat tal-Kamra, jew il-House Business Committee, jew il-Aktu Soċjali, biex jiġi studjat hemm u jkollna deċiżjoni. Issa ma jfissirx li da jgħidu naiva jew le, ma jinteressanix biss aħna. Aħna li jinteressana li rakkomandazzjoni tagħna tiġi ventilata, ikun hemm public opinion fuqha formata, u mbagħad id-deċiżjoni politika dik mhux tagħna, dik iktar proprju tal-Kamra. Imma jekk tinħolu s-sistema, tinħolu s-sistema li kollha kważi il-forza ta' deċiżjoni forsi bla x'kwajt ikun jaffejjat. Proset, x'taħseb Sur Farrugia dwar din? U anke mill-esperjenza tiegħek stess li għandek forsi ta' kemm impjegati kif ukoll anke ta' min iħaddem? Jien naħseb dan il-kunċett ta' fairness l-aħħar mill-aħħar qegħdin nitkellmu hawn illi għandek triq illi mhux neċessarjament it-triq li hija tal-qorti. Għax il-qorti ħajmxi mal-liġijiet, il-qorti jista' jieħu żmien, għandek ħafna formalitajiet. Il-fatt illi iċ-ċittadin għandu għażla illi jista' jieħu każ quddiem awtorità illi ħadd ittrattah mhux
mill-punt purament legali. Imma ħatara eżattament il-mertu tal-każ individwali u tista' taġixxi iktar malajr. U għandha channels differenti minn tal-qorti. Każ il-qorti qatt ma ħajspiċċa quddiem il-Parlament. Imma kif qed naraw jista' jkollok deċiżjonijiet illi tajjeb nisimgħu li design fil-mija tad-deċiżjonijiet tal-Ombudsman jiġu attwati. Allura qed turi illi għandek verament istituzzjoni demokratika illi d-deċiżjonijiet illi jieħlu l-uffiċċju tal-Ombudsman jew anke l-kummissarijiet tiegħu għandhom ċertu stima. U anke f'dawk il-każijiet fejn m'għandhomx, xorta waħda hemm toroq illi jistgħu jiġu jingħataw konsiderazzjoni aktar saħansitra fil-Parlament. U din naħseb jiena tenfasizza ħafna l-importanza ta' din l-istituzzjoni u tajjeb illi in-nies ikunu jafu dwarha. Daqshekk ikun hemm iktar awareness tagħha. Fil-fatt nixtieq hawnhekk ngħaddi messaġġ lilkom li qegħdin tarawna, jekk għandkom xi mistoqsijiet jew hemm xi affarijiet li forsi mhumiex ċari għalikom u tixtiequ tagħmlu mistoqsijiet li tistgħu tużaw il-Facebook page tagħna tal-Mejja permezz tagħha aħna nagħmlu kuntatt, nirreferu lil min ikun hemm bżonn u aħna lesti li anke nkunu nistgħu naqdu il-mistoqsijiet u l-ħsibijiet li jkollkom intom. Messaġġ mingħand Dr. Charlotte li tkun magħna f'kull programm ukoll u nidħlu lura biex nikkonkludu l-programm tagħna tal-lum. Il-funzjoni tal-Ombudsman Ewropew huwa li jinvestiga elementi li jirċievi dwar mal-amministrazzjoni ta' xi waħda mill-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea. Kemm ċittadini tal-Unjoni Ewropea u kif ukoll negozji u intrapriżi li joperaw fl-Unjoni Ewropea jistgħu jagħmlu l-ment direttament l-Ombudsman li jkun obbligati li jinvestiga. Jider li biex nikkonkludu dan il-programm personalment inħoss li naħseb minn meta ġejtu appuntati, meta l-Ombudsman ġie appuntat fl-1995 sal-lum saru passi kbar. X'inhu mal-perspettivi tiegħek Ombudsman fejn tixtiequ taslu u anke taħseb li n-nies huma konxji ta' dawn l-affarijiet li qegħdin jiġru? Jiena l-perspettiva tiegħi l-long term, mhux long term, issa poponija ta' formalment li Malta jiġi rikonoxxut fil-Kostituzzjoni id-dritt tal-amministrazzjoni tajba. U dak iwassal għal ħafna konsegwenzi f'temna. Kif qegħdin nissuġġerix ukoll li l-uffiċċju tal-Ombudsman ikollu l-istess status kostituzzjonali li ġandu biċ-ċama jkun bħala Awditur Ġenerali. Jiġifieri jkun meqjus bħala l-persuna uffiċjal illi jawditja l-xogħol amministrattiv fis-settur pubbliku. Naturalment da jwassal għal aktar protezzjoni għaċ-ċittadin. Aħna x'ħadd kien jgħid li x-xogħol tal-Ombudsman huwa jekk jista' jkun jispiċċa bla xogħol. Jiġifieri aħna l-idea tagħna hija li jekk jista' jkun ħadd ikun kuntent u ħadd beġi għandna. Però dan mhux possibbli ovvjament. U allura qegħdin sitwazzjoni fejn għandna nagħtu protezzjoni aktar lill-ċittadin u tieħu ċ-ċans l-iskop fejn jista' jmur biex jipproteġi l-interessi tiegħu. Proset, grazzi ħafna. Sur Farrugia l-aħħar kumment minn għandek anke rigward in-nies jekk humiex konxji biżejjed tal-Ombudsman u Malta, taħseb li jiena tħalt fil-website tal-Ombudsman hemm ħafna informazzjoni, manki fil-fatt l-informazzjoni kollha li wieħed għandu bżonn sabiex ikun jaf x'inhu huwa l-Ombudsman, ix-xogħol li jagħmel, l-uffiċċju tiegħu u anke kif x'każijiet jitratta, x'tibta każijiet jitratta u anki kif jista' jirrikorri għal dan is-servizz. Fondi mhux biex nagħmel riklam biex iżidlek ix-xogħol, però naħseb illi huwa rol importanti immens, rol importanti immens kemm għaċ-ċittadin u anke għall-Gvern. Għaliex sa ċertu punt intom you keep government on its toes. Allora tajjeb li l-Gvern stess ikun hemm xi ħaġa li hija għandha awtorità indipendenza, autonoma, illi kapaċi tiċċekkja dak illi qed jagħmel. Fatt semmejt anke tista' tiġi estiża kważi għar-rol ta' awditur. Illi qed joditja issa mhux biss l-aspett finanzjarju tal-Gvern imma anke l-aspett ta' governanza tal-Gvern ukoll li naħseb hija ħaġa sabiħa ħafna. Immens. Fil-fatt fl-introduzzjoni ta' dan il-programm semmejna il-prinċipji
tal-ombudsman u naħseb huma klims biħ ħafna għandek il-best practice, għandek il-kwalità tas-servizz, il-kondotta. Dawn huma kollha kwalitajiet illi personalment nemmen illi huma importanti u essenzjali mhux biss għaċ-ċittadin imma anke għas-soċjetà per se, jiġifieri għas-soċjetà għal min iħaddem għall-gvern innifsu, jiġifieri biex il-komunità u s-soċjetà dejjem taġixxi bl-aktar mod responsabbli u l-aktar mod nadif u sabiħ u xejk għal kulħadd. Grazzi nirringrazzjak ħafna u nawguralek għal dak kollu li qed tagħmel lilek u n-nies kollha tal-uffiċċju tal-Ombudsman. Grazzi lilek sul Farrugia għal darba oħra. Aħna niltaqgħu fil-programm tal-Mea l-ġimgħa d-dieħla. Mea torganizza laqgħat, seminars u courses fuq suġġetti speċjalizzati fosthom course on employment law, course for human resources, oħrajn fuq employment case studies u ma jistax jonqos course fuq health and safety. Għal aktar informazzjoni ċempel fuq dan in-numri jew sibuna fuq Facebook. Dan il-programm jirringrazzja lil Hotel Fenicia, Studio 9, List Roma għal ħwejjeġ tiegħi u ta' Dr. Charlotte Camilleri. Makeup by Shasha, grazzi għal Chemimart bi prodotti Lancome. Dan il-programm u parzjalment iffinanzjat mill-Fond tas-Soċjetà Ċivili.